Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba. Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu Tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Hello! Konti miex illum? U l-maħdin it-tabella. Ġili rajtu xi waħda bħal din? Din it-tabella tfisser li fl-inħawi jista' jkun hemm xi qanfut. Bekk is-sewwieqa għandhom joqogħdu attenti u jsuqu bil-mod l-aktar bil-lejl. Għax kontu tafu li l-qanfut jorqod matul il-ġurnata u joħroġ jimxi bil-lejl. Dan ifisser li jekk tara xi qanfut matul il-ġurnata, probabbli jfisser li dak il-qanfut qiegħed fil-periklu. Ara Tetu, kif int Tetu? Skużani Tetu, m'għandunajtx li kelli nitkellem minn taħt l-ilsien? Jaqgħu xi ħadd qed jistrieħ. Tetu qed jgħidli li m'hawn ħadd rieqed, però qed isegwi lil dan id-dudu tal-ħarir jippassiġġa bil-ħlewwa fuq ix-xadba tar-razzett. Ara kemm hu ħelu dan id-dudu. Id-dudu tal-ħarir ġmielu jippassiġġa bil-kalma kollha. Tetu, int kont taf li dan id-dudu tal-ħarir fi ftit żmien ieħor isir farfett sabiħ ħafna? Ekku Tetu, ara, dan id-dudu tal-ħarir miexi biex isib post fejn ikun jista' jibni l-fostqa tiegħu u wara ftit ġranet magħluq ġo fiha jitrasforma f'farfett sabiħ kollu kuluri. Ħeq, u wara x'hawn Tetu? Jien qed nara sew. Kemm sabiħa din in-nanna kola, ħamra bittikek suwed. U ara hawn bebbuxu wkoll. Xi ġmielux in-natura Tetu. Mandi aptit nieħu sem f'xi tellieqa. Ma stenna ħej. Kif nista' nieħu sem f'tellieqa waħdi? Xi problema? Ara. Tafu x'issejħulu da? Dan mazzarell. Dan mazzarell. U issa ġi wkoll bebbuxu. Mazzarell u bebbuxu. Jekk dawn itelqu flimkien, żgur naf min jirbaħ. Intom, min taħsbu li jirbaħ? Ekku, il-mazzarell. Kontu tafu li l-mazzarell huwa l-aktar insett veloċi. Il-mazzarell bl-Ingliż jissejjaħ dragonfly. U l-bebbuxu min-naħa l-oħra ikaxkar biex jimxi u jimxi veru bil-mod. Il-bebbuxu iġorri d-dar tiegħu fuq daru u jekk jibda jibża jidħol jiġri ġo fiha. Iżda kontu tafu li l-bidwi ma tantx jieħu gost bil-bebbuxu? Għax il-bebbuxu iħobb jiekol mill-ħaxix li jkun żara l-bidwi. Jiġifieri jekk tara toqba ġo xi ħassa li tkun qed tiekol, ikun ifisser li probabbli dik il-ħassa kiel xi ftit minnha xi bebbuxu. Tgħid nistaqsi l-bebbuxu u l-mazzarell biex intellaq magħhom. Kieku min taħsbu li jirbaħ? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim
Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darboħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.